Prima faċe u l-isem tal-Asalien Nights 2025. Din is-sena l-istudenti qalu li minn barra li se jkunu qed juru t-talenti tagħhom fis-sfin, mużika u kant, hemm taħlita ta' kummedja, misteru u romantiċiżmu. Il-Asalien Nights ta' din is-sena se jieħdu lill-udjenza fuq vjaġġ madwar is-snin tal-1900 u dan permezz ta' diversi karattri, fosthom dak ta' Marija, interpretat minn Lea Xikluna li tinsab fit-tieni sena Sixth Form fil-Kulleġġ de La Salle. Ir-rol tiegħi huwa Marija as a performer, hemm ħadd kanta ma' live band, u d-destin tagħha jiddependi fuq the other main characters, għax hija one of the main plots of the story. Din is-sena s-serati tal-Asalien Nights se jkunu bl-akkumpanjament ta' band magħmula kollha mill-istudenti tas-Sixth Form tal-kulleġġ. Benjamin Gallia li wkoll għandu 17-il sena qal li minn barra opportunità li juru t-talenti tagħhom, il-Asalien Nights jgħinu biex l-istudenti minn għażla ta' suġġetti differenti jsiru jafu iktar lil xulxin u jaħdmu flimkien biex tittella din il-produzzjoni. Xogħol għal prima faċe beda minn Mejju li għadda. Aħna minn dak iż-żmien diġà bdejna nħarsu lejn diversi scripts u aħna għażilna titlu prima faċe għal kombinazzjoni ta' kant u xeni. Fl-Asalien Nights ikollna madwar 200 student minn 300 student li jattendu de La Salle. Għandna ħafna entużjażmu mill-istudenti tagħna li hija ħaġa kruċjali għall-Asalien Nights. L-Asalien Nights 2025 se jsiru għada is-Sibt u l-Ħadd fil-Kulleġġ de La Salle il-Birgu.